Il-Prim Ministru Joseph Muscat se jiftaħ libell fil-konfront ta' Matthew Caruana Galizia, it-tifel tal-blogger nazzjonalista Matthew Caruana Galizia. Dan wara li ivvinta storja dwaru u ta' dan il-Prim Ministru qal li se jkollu jerfa' responsabilta. Dan oġbu jallega li jien ħadd flus f'xi kont u ivvinta storja li mbagħad ammetta li m'għandux il-provi tagħha ma ħajkollu jerfa' responsabilta tagħha x'in dawn l-affarijiet minix ħanaċċettom. L-istorja ivvintata ta' Caruana Galizia, din id-darba tal-Libell, tkompli mal-attakk insensat tal-Partit Nazzjonalista u tal-blogger Matthew Caruana Galizia fuq il-Prim Ministru. Il-Prim Ministru ċaħad bil-lest sensiela ta' gidbiet li qed jiċċirkolaw dwaru u dwar martu. For the sake of the record, għax qed nara rumors l-awwel hemm, la jien l-mara tiegħi m'għandniex l-ebda tip ta' interessi f'xi fashion company jew ħaġa jew oħra, dik oħra rumor li smajt, u la jien l-mara tiegħi la qegħdin nibnu xi dar oħra, la xi villa San Pawl tat-Tarġa, la tas-Sliema, la mkien aħna l-unika proprjetà li għandna hija l-proprjetà dikjarata fid-dikjarazzjoni tal-assi. Jiġifieri, please get serious. Il-mexxej Laburista tenna li min jitla fil-Gvern fit-3 ta' Ġunju se jkollu biċċa xogħol ibsa biex jagħmel tajjeb għal ħsara enormi li l-Partit Nazzjonalista qed jagħmel lill-pajjiż biex jieħu vantaġġ politiku.